Merħba tfal, illum ħanaqraw flimkien mis-silta ta' Meta il-miliet ma ġiex, miktub minn Claire Azzoppardi u l-istruzzjonijiet ta' Mark Scicluna. Jgħidu li fuq il-qamar kien jgħix raġel ikraħ ħafna. Jgħidu li kien jgħix waħdu u ħbiebu ma kellux. L-aktar żmien li kien idejqu kien żmien il-miliet, meta n-nies tad-dinja jifirħu bir-rigali u jieklu ħafna ikel tajjeb. Fix-xahar ta' Diċembru, Karl u Martina kienu jieħdu gost iħarsu lejn il-preżepju żgħir u jagħtu ismijiet ġodda lill-pasturi qodma li kellhom. Kull filgħodu kienu jagħtu titwila lill-ġulbiena biex jaraw twaliġġ biex joħorġuha ħdejn il-bambin. Kienu jieħdu gost iħarsu lejn il-blalen kbar u kuluriti mdendla mal-frijaj tas-siġra tal-miliet li sbaħ waħda fid-dinja. Lejl u nar jaħsbu fil-miliet, jaħsbu fir-rigali sbieħ li se jaqilgħu. Imbagħad ġara li darba waħda ir-raġel ta' fuq il-qamar qam burdata ħażin aktar minn tas-soltu. Ma felaħx iktar jara it-tfal kuntenti. It-toroq imżejna u jxomm ir-riħa tfuq tal-kejkijiet u l-pudina tal-miliet. Le, dis-sena il-miliet ma jiġix, għajjat. Qabad it-trumbetta u beda jonfoħ bżiżaq kbar u suwed. Kull waħda minnhom dittati l-istilla li żżar. Imbagħad il-kbar u fl-aħħar ħarġet bużieqa kbira daqs il-qamar u fuq id-dinja weqgħet ċappa dlam. Id-dlam kien straħ fuq kollox. Is-siġar tal-miliet intfew, it-toroq iċċabsu bid-dlam. Kien lejlet il-miliet u l-qamar ma derx. Ftik id-dalma ħadd ma rid joħroġ u ħadd ma rid jitħaq. Għalhekk kulħadd daħal jorqod u kulħadd raqad raqda twila u ħolma żewda. Imma f'nofs tal-lejl, Karl u Martina qamu f'daqqa wara ħolma kera, minkejja li kienu xi ftit strumblati, xi ftit sfukati u xi ftit żlugati. Niżlu sa isfel ħdejn is-siġra tal-miliet. X'waħda din? Ta' x'ġara? X'biċċa din? Is-siġra bla ħajja, il-preżepju u l-bambin mitfijin. Karl u Martina baqgħu skantati. Naħseb li din xi ħolma kera, Karl. Naħseb li għandek raġun, Martina. Aħjar nerġgħu immorru norqdu. Għalhekk reġgħu daħlu fis-sodda. Kienu kważi daħlu f'nasa skomda meta bdew jisimgħu lil xi ħadd jitħaq fil-bogħod. Imma forsi kienu bdew joħolmu diġà. L-għada filgħodu, iż-żewġ aħwa sparaw l-isfel u bistaġib kbir raw li kollox kien l-istess. Lanqas rigal wieħed ma kien hemm. Ħadd ma ftakar fihom, la l-mama, la l-papa u lanqas Santa Claus. Ma jistax ikun, qal Karl. Marru jfittxu taħt is-sofan u taħt il-mejda u taħt it-taraġġ, fil-garaxx u taħt is-sodda tal-kamra tal-mama u l-papa. Imma għal xejn. Marru fil-kċina jħarsu lejn il-kalendarju. Illum il-miliet, werzaq Karl. U dak il-ħin daħlet ommu titħaq. U x'qed tgħid, Karl? Illum mhux il-miliet? Iva ma, ara illum il-miliet, qabżet Martina. Karl fetaħ il-friġġ. Ma kien hemm xejn, lanqas dundjan u fetaħ il-kabord. Ma kienx hemm pudina. Il-miliet għadu ma ġiex, qaltilhom il-mamma. Il-miliet għad irid jiġi. Grazzi tal-li smajtuna tfal. U dik kien mill-ktieb tal-Meta niltaqgħu mal-miliet. Grazzi ħafna. Saħħa.
Merħba tfal, illum ħanaqraw silta mill-ktieb ta' Is-Sinjura Klaus, miktub minn Claire Azzoppardi, illustrat minn Liza Falzon. Ma nafx jekk tafx, imma il-miliet li għadda ma kienx Santa Claus li ġablek ir-rigali. Santa Claus kien ma jiflaħx. Allura ġejt jien is-Sinjura Klaus. Kollox beda minn 3 ijiem qabel il-miliet. Santa Claus qam brasu d-dur b'imnieħru passatur. Ma felaħx iqum. Ma kellu aptit lil ħadd, lanqas lil fardal jew lil fizzjal. Issa dawn kienu in-nebbiexa favoriti tiegħu. Mhux sew, nefaħ fardal. Jien xorta semmur niġbidlu d-daqna u jien semmur inkantalu naqra qabel fizzjal. X'rasi jibsa dawn in-nebbiexa. Rajthom? Wieħed mar jiġbidlu d-daqna u l-ieħor ikantalu naqra ħej. Rosinjol ukoll kellu rasu ibsa daqs il-Prinjol. Mar jiġbidlu xaru. Bumbardun janebbixilu, mar jarraxlu siequ. Pulpetta qasqaslu l-gazzetta, Spiridjon għallu ċajta ċajtu. Jiena ħatlu ftit għasel bil-misħu. Sparixxu, ħalluni bikwieti, ħalluni ħanorqod. Marrit il-ħadd illum. U kulħadd ħareġ mill-kamra bil-geddu. L-għada qomt kmieni aktar mis-soltu, ħriġtlu l-qalzijiet tal-bellus, il-ġaketta tqila u goffa, il-barnuża u l-kalzetti. Dik riħa ta' moffa. Wara ħasla tajba saru qishom ġodda. Imma Santa Claus kellu wiċċu aħmar nar u mnieħru jqattar bħal jannar. Fardal u fizzjal ġabulu l-imkatar li jagħmlu mal-fardal. Jien mort nagħmillu bar mill-misħu b'ħafna lumi, ħafna qasel, ftit kannella u koċ ħwawar. Miskin, kemm kien imżikkem, sa flaxija qabditu sola ħoxna daqsajta ta' ġgant u mnieħru kien sar doċċa tal-junfant. Ħadd ma ra dakinhar, kulħadd qagħad idur b'Santa Claus. Kulħadd ħaseb li kien se jsir xi miraklu. Imma l-mirakli ma jsirux hekk, ġum bum. Lejlet il-miliet Santa Claus kien għadu marit sew. B'dik is-sola li tfal taħsadhom qatlu. Ħadd ma jista' jieħu posti, mela semmu, qalli. U fejn trid tmur? Jekk tatas tried dar, tgħid kif twerwirhom 4 tfal. Allura ipproponejt li mmur jien. Dik passata, kawlata li jagħmlu bija, trid tarhom jitqu joġgħu. Ingravajjet qalli, inti kif jista' jkun? Dejjem tard qalli, Sinjura Klaus. U ma tarax li nħolluk waħdek fid-dlam u fil-bart. Ħasbu jaqgħu li ma nafx nilbes qalzi ta' ħmar u ġilek goff, sarbun kbir, naqra ta' ċoff u daqna bajda. Stenna waħda, daqna u ċoff, mhux se nilbes go. Le, mhux se nilbes go. U biex se tmur staqsa Santa Claus. Inħitilha libsa jien, qabżet splengu, libsa ħamranija, ċintorin iswed u bokla kabbarija. U kif se ssuq is-slitta? Najna jien, qabżet Sajjetti li kienet tieħu ħsieb iċ-ċrief u l-proġetti. U kif se tiftakar xi jridu tfal? Ngħidilha jien, qabżet Kejkijiet li kienet taħdem fid-Dipartiment tal-Ittri u d-Donazzjonijiet. U kif se ssib id-djar fid-dlam? Nieħu torċ, qedtlu fil-waqt li sabbat saqajja. U Santa Claus ipprova jqum, imma kien kollu ta' xejn.
ikollok tmur int. Tinsix tilbes id-daqna ta' parsijien mhux hekk. Grazzi tfal tal-li kontu magħna naqraw flimkien. Illum ħanaqraw flimkien silta mill-ktieb li jismu Ġej Kassar isalva r-renju tar-re Pankrazju r-Raba', miktub minn Klera Zoppardi, illustrat minn Mark Scicluna u Pier Portelli. Oħti kienet qalet ktieb fuq il-pjanti minant il-mama u skont Mel dan il-ktieb kien ikraħ waħx. Għalhekk niżlet irrabjata fil-kċina u qalet: "Ja ma, ta' xi ktieb xrajtli, dan ktieb ikraħ." U sabtitu mal-art. Telat fil-kamra tas-sodda u waqta x'sabet. Il-kamra kienet mimlija kodba, kienu kollha l-istess ktieb. Dak l-istess wieħed fuq il-pjanti. Kien hemm xi 1000 jew aktar. "Ġejk!" għajtet, għax kull ħaġa ħażina li jiġri neħel jien. Jien mort fil-kamra tagħha u ħadd qata għax qatt ma kont rajt daqshekk kodba. "Mhux jien," għedtilha. Qaltli. Poġġiet fuq ktieb minnhom u ħasbet ftit. Ma setax tifhem minn fejn kienu ġew. Forsi l-ktieb kien ħalih għax sabtitu mal-art u riet ipattijiela. Jew inkella il-mama għamlet ftit maġija. Imma din ftit impossibbli għax il-mama tagħna hija mama normali. Eżatt kif ġrat il-biċċa ma nafx. Imma mbagħad Mel ħarġet bidea tajba li tibni kamra tal-kodba għalija. Sibna l-għanda kollha fil-garaxx, niżżinna l-kodba ftit fil-ġnien u bdejna nwaħħlu ktieb ma' ieħor. Bnejna kamra sempliċi, forma ta' kaxxa, u ħallejna fetħa żgħira biex inkun nista' nidħol fiha jien biss. Peress li jien ma kontx naf naqra, dawn il-kodba ma kinux koroħ għalija, anzi tgħidx kemm fraħt b'din l-idea toħti. Bdejt inqatta ħafna ħin fil-kamra tal-kodba u jienu nħares lejn l-istampi kont naħseb li qed naqra l-isbaħ storja tad-dinja. Darba kont mindut inħares lejn l-istampi miftuħa mas-saqaf bħal jistenna l-bajtra taqa' bħas-soltu, meta f'daqqa waħda bdiet tqattar ix-xita. Kien hemm xi kliem li meta ħass l-ilma beda jdub minn fuq il-paġni u beda jqattar max-xita. Stajt nara nieżel fuq wiċċi. Ħassejtu aktar kiesaħ mill-qatri tax-xita u ħadd gosbih ifaqqa. Xplaħ, imma mbagħad blajt kelma, loq, u wara kelma oħra, loq, u wara oħra, loq, u oħra, loq, u oħra u kien tajjeb, imlieli żaqq sew. Ma nafx kemm blajt b'kollox. Naf li x-xita mbagħad waqfet u flok il-kliem jaqa' bdejt nara l-fleġġeġ jaqgħu u għal ftit ma blajtx fleġġa wkoll. Grazzi tal-li kontu magħna naqraw flimkien.